meta kont żgħira, kull min isaqsini xi trid issir meta tikber, kont ngħidilhom Illum għal ħafna familji fis-sala tal-ħlas fl-Isptar Mater Dei, il-ferħ tal-miliet jibda mal-ewwel bikja ta' tarbija li twildet u mal-ħolma li wieħed isir ġenitur. Ftit passi bot, is-sala ta' kura intensiva ta' trabi fejn ġenituri jgħixu miliet differenti, fis-silenzju tat-tama li t-tarbija tagħhom tirkupra biex tmur id-dar magħhom. Kit u Jasmin Farrugia Ħalidi qed iqattaw l-ewwel miliet tagħhom bħala ġenituri l-isptar. Nixtiequ nkunu mal-familja, ovvjament, imma bħalissa going back and forth mid-dar għal hawnhekk jisna qed inġorru id-dar tagħna. Id-dar tagħna bħalissa tinħassna qavojta mingħajra, but għall-inqas inkunu hawnhekk magħha it feels home for us. Issja tinqattaw hawnhekk magħha. Il-koppja kienet diġà ġarbet kurriment, iżda dan il-miliet għandhom tifla. Naħseb inħarsu lej il-ħajja b'mod u blenti differenti ħafna. We count our blessings every single day, alla volja nkunu għaddejjin minn momenti diffiċli, imma naħseb li importanti ħafna li tagħmel hekk. B'din l-istorja il-familja qed tagħżel li terġa' taqsam l-esperjenza tagħha, mhux biss biex tirrakkonta l-uġieħ imma biex tqajjem għarfien. Għaliex waqt li ħafna jiċċelebraw hemm ġenituri oħrajn li qed jgħixu miliet fi skiet. Jittamaw li l-aħjar rigal ikun wieħed sempliċi iżda prezzjuż li jieħdu lit-tarbija magħhom id-dar. Ma bint Kit u Jasmin hemm 20 tarbija oħra li qed iqattaw il-miliet fis-sala tal-MPICU. Iċ-charge nurse Winnie Buħaġar spjegatilna kif il-maġġoranza tagħhom qegħdin hemmhekk għaliex twildu qabel iż-żmien, filwaqt li hemm tlieta li għandhom aktar minn sena iżda għandhom bżonn kura intensiva. Nafu li huwa jum speċjali imma ċertu il-ġenituri li t-tfal tagħhom ikunu sejrin tajjeb. All right, mhix daqshekk problema bħallum intuhom xi ħaġa nagħmluhom isa babel tal-Christmas li tiġi minn il-Matteo Foundation u tulhom il-fingerprints u l-footprints biex intuhom il-parents tal-ewwel Christmas. Però it-tfal l-oħra li ma tantx huma tajbin anke aħna ħossuna hemm huma jafu jafu li aħna rridu nkomplu u nippruvaw nagħmlu l-atmosfera sabiħa. Kit u Jasmin fakru li l-miliet mhux dejjem jidher l-istess għal kulħadd u l-akbar rigal jaf ikun is-solidarjetà ma' min qed jgħix ħajtu bit-tama. Aħna went through a lot of hardships to get here, imma wasalna. Afdaw fil-nurses midwives it-tobba ta' hawnhekk għandhom dipartiment vera b'saħħtu vera tajbin u dejjem serħunna rasna aħna li she's in good hands. Ħadu ħafna ħsibna.